Il-Franċiżi jiftaħru bit-Torri Eiffel, l-Ingliżi kburin bil-Big Ben, waqt li Taljani pompużi bil-Kolossew. Monumenti uniċi li jissimbolizzaw nazzjon. Iżda xejn minn dawn ma jisbu il-ġmil naturali u storiku tal-port meraviljuż tagħna il-Maltin. Dan ngħiduh mhux frott patrija għamja, iżda f'sens ta' realizzazzjoni li saħrek meta titla' tippranza mal-15-il solar fuq il-port il-kbir, imdawwar bi bliet u fortifikazzjonijiet li malajr ifakruk fil-kobor ta' din l-art ħelwa u ċkejkna. Jekk qed tistaqsi kif kellna din l-esperjenza, it-tweġiba hija Dinner in the Sky Malta. Ħolma ta' chef Marvin Gauci u l-imprenditur Matt Weingart li grazzi għall-appoġġ tal-awtoritajiet Maltin saret opportunità għal kull persuna bi ftit kuraġġ biex igawdi ikla bnina, imdendel flajru mal-40 metru il fuq mill-art. F'kummenti ma' News Marvin Gauci fisser kif l-ambizzjoni ta' Dinner in the Sky Malta tmur ferm lil mill-qlieħ finanzjarju. Aħna minnija għaliex xtaqna npoġġu il-mappa ta' Malta fil-Dinner in the Sky edha f'45, 46, 54 pajjiż differenti u l-antijaju illi Dinner in the Sky Malta tkun l-aqwa Dinner in the Sky fid-dinja. Kif mistenni li sfidi ma kinux żgħar kif kellu jinħoloq abbozz regolatorju mill-ġdid li jaċċerta s-sigurtà tal-klijenti. Tant li tħejjiet bdew minn xhur qabel b'analiżi dettaljata tal-angoli mill-ajru li joffru l-aqwa veduti spettakolari bil-dejlu binar. Dan blajnuna ta' min imexxi d-ditta internazzjonali bajn metikoluża l-kull dettall, mill-mużika sad-dawl u mill-kċina sal-platti abbord. Tkellimna ma' Fritz Assmann li għalkemm ħadem ma' prattikament kwalunkwe Dinner in the Sky fid-dinja, tenna kif dik f'pajjiżna hija waħda speċjali. The Malta experience is a very nice one. The view is beautiful, the location is beautiful, the food is beautiful and the people are beautiful. So what more do you want in life? Iżda li len mill-esperjenza indimentikabli x'toffri Dinner in the Sky Malta għal min iħobb żaqqu. Peress li huwa set menu ikollok għamosbux li huwa xi ħaġa ta' qabel l-starter, mbagħad għandek l-starter, u mbagħad għandek il-main course. Qed tifhem, mbagħad għandek id-deserta. Mbagħad tinżlu għaw isfel nieħdu kafè. Qed tifhem, jiġifieri hemm fuq l-attraction iddum xi siegħa u nofs. U fuq kollox li len mill-femitna x'jaħsbu dawk li kellhom l-istess xorti tagħna. Vera esperjenza li kulħadd għandu jipprova anke min jibża mill-logħli, m'hawn xejn tal-biża', tħossok sikur marbut sew, m'għandekx għalfejn tibża minn xejn. Baż kbir, ix-xef vera jaf x'inhu jagħmel, ikel tal-ġen. Feels fantastic. The view is amazing. There's an expert chef preparing the food. It's beautiful. Jekk imħajjar mela tagħmel tajjeb taħsiblu għaliex kif spjegawlna 22 siġġu disponibbli kull darba li topera qed jinħatfu malajr. Iżda jekk taħseb li 135 euro huma wisq, dejjem tista' tgawdi ikla preparata b'veduti spettakolari mill-barrakka ta' fuq. Għaliex kif jgħid il-Malti li kla tajba mhux fejn qed tiekol imma ma' min qed tiekol dak li qed tiekol.